Erba persuni fosthom minuri ġarbu ġrieħi wara li titjira mqalba tar-Ryanair minn Liverpool għal Malta iltaqat ma' maltempata qawwija fuq Milan. Kawża tal-maltempata l-ajruplan sab ma' wiċċu turbolenza qawwija ħafna. L-ekwipaġġ tal-ajruplan ħa l-miżuri ta' prekawzjoni kollha sabiex tiġi evitata li ssir aktar ħsara waqt li l-ajruplan kien fl-ajru. Min informazzjoni li kiseb One News jidher li l-ajruplan tal-għamla Boeing 737 inqabad f'turbolenza qawwija siegħa u nofs wara tluq tiegħu mill-Liverpool. Sorsi qrib l-industrija tal-avjazzjoni qalu ma' One News li kawża tat-turbolenza numru ta' passiġġieri fosthom persuna taħt l-età indarbu ħafif. Passiġġiera li kienet fuq it-titjira irrakkuntat ma' One News il-paniku li nqala fuq l-ajruplan u l-biża li ħakmet il-passiġġieri meta t-titjira nqabdet friħ qawwi li beda jonfoħ b'mod irregolari. Wara ftit ħasina l-ajruplan isu niżel l-isfel f'daqqa. Ġifieri kien hemm min ħaqata, kien hemm min werża, kien hemm kuġina tiegħi bil-qeda ħdejja faqgħet tibki bil-biża', ġifieri kien hemm min ħassu ħażin u mbagħad bil-biża' wara. L-ajruplan niżel Malta l-ħabta ta' 11 u 10 ta' bil-lejl fejn sab jistennewh numru ta' vetturi tal-emerġenza li ħadu lin-nies imweġġa l-isptar. L-istess passiġġiera spjegatilna kif mal-wasla tagħhom f'Malta ir-rispons tas-servizzi ta' emerġenza kien immedjat. Ma kien hemm ambulanzi u l-huma telgħu mill-bibta wara għal min kien ħassu ħażin u l-passiġġiera l-oħra kollha nżilna min-naħa ta' quddiem. L-inċident seħħ hekk kif l-ajruplan laħaq għoli ta' 39,000 pied bil-bdot jiġi kostret li jżid il-veloċità tal-ajruplan. Kawża tat-turbolenza l-ajruplan niżel 4,000 pied fi ftit minuti. Kien hawn li qatt ta' oġġetti tal-passiġġieri spiċċaw mal-art. Wieħed minn tal-kru miskin waqa' xi drinks fuq, ġifieri kien qiegħed ġew l-kċina u waqgħu l-affarijiet fuq. Jien personalment waqgħu il-mobile mal-art. Kien hemm persuna ntilfilha n-nuċċali. Sorsi qalu li kawża tal-inċident l-ajruplan ġarrab xi ħsarat u baqa' Malta sakemm isirulu t-tiswijiet neċessarji. Mistoqsijiet mibgħu tal-kumpanija Ryanair baqgħu ma tweġbux sal-ħin tal-bulettin. Huwa mifhum li l-awtoritajiet konċernati qed jinvestigaw dan l-inċident.